Id-deputat nazzjonalista George Puluccino reġa' qal li hu nadif. Dan fi stqarrija 3 wara nofsinhar. Meta ftit sigħat qabel fil-Mosta staqsejna lill-kap nazzjonalista Simon Busuttil jekk jaħsibx li Puluccino huwa nadif, Busuttil kellu din ir-reazzjoni. La tiddefendi lil George Puluccino temmen li huwa l-iktar deputat nadif? Grazzi ħafna. Temmen li huwa l-iktar deputat nadif George Puluccino? Pruvajna nistaqsu wkoll dwar ittra ta' bank mhix iffirmata li kienet parti mill-proċess li wassal biex il-konsorzju tal-Alberta ħadd tender tal-panelli fotovoltaiċi. Tender li se jiswa l-pajjiżna 16 miljun euro aktar mill-prezz tas-suq. Dr. Busuttil, akkosta kollox qed tagħżel li tiddefendi lil George Puluccino, iżda ma kummentajtx dwar l-ittra bank. Importa nagħmlu mistoqsijiet? Nista' nagħmlu mistoqsijiet oħrek ma jimport. Meta qbajna ninsistu għal spjegazzjoni Busuttil akkuża lil Partit Laburista li qed jitfattajn. Tajjeb li tmur tara eżattament x'għad jiena. It-tieni nett, kif diġà spjegajt fil-mistoqsija li għamel Jurgen, kull darba li l-Partit Laburista ikun daru mal-ħajt, iniżżel idu fit-tajn u jitfa' it-tajn. Hawn żied jagħmel akkużi serji fil-konfront tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista huwa maħmuġ. Nhar it-tnejn li għadda l-Ministru Konrad Mizzi talab lill-Pulizija biex jinvestiga kuntratt li ngħata fi żmien George Puluccino. Fl-istqarrija ta' nhar it-tlieta George Puluccino qal il-Kummissarju għadu ma baċċ għalih.